Fil-ġen li għaw ġewwa Berlin u l-World Cup, intqajna ma' personalità Maltija li qed jgħix propju Berlin. Jgħat ma' l-Mugi. All right, tajjeb ħafna. Kemm ilek Berlin, Mugi? Ili eżatt sena. Il-xogħol jinbidel ħafna minn li kien Malta. Malta kont naħdem iktar client one-on-one, mentri hawnhekk iktar naħdem fuq collection pieces, nagħmel l-sketches, nagħmel il-muster pieces aw il-sample pieces, u nagħmel il-pattern making, u mbagħad everything else jieħu ħsieb l-aġent tiegħi u speċi ta' like m'għandix naqsam xejn mal-klijenti jiena. Dipartiment tal-kultura ta' Malta kienu battuni biex nirrappreżenta Malta għal Euro Fashion Week. U minn hemm skoprowni din l-aġenzija li qed naħdem magħha issa, offrow li kuntratt ta' 3 snin, aċċettajt, u speċi l-ħolma seħħet realtà mingħajr ma kont naf jiena. Xarilu tlajt Vienna nirrappreżenta lil Malta ġo l-ewwel Fashion Summit li saret, ġejt klassifikat bħal wieħed mill-ewwel 3 u għandi pjaċir ħafna ngħid li għamel ix-xelta fost id-designers kollha kien il-kbir Valentino. U ġurnata tipika tal-Mugi f'Berlin. Diffiċli biex nqum filgħodu. L-ewwel ma nagħmel sigaret u kafè. U mbagħad xejn, nitfa' l-music, nixgħal il-computer, dive, ħanara xinu jiġri Malta. Tara l-programmi ġifieri. Programmi kollha, speċjalment Xarabank. Dejjem tara? Dejjem, kważi dejjem meta nitilfu nara kif nagħmel biex nara l-repeat. Fan ġifieri ta' Xarabank minn Berlin. Kbir minn Berlin. I've introduced my friends to it, ġifieri. Inti, futbol. Xej, zero. Ma nifhem xejn, logħba waħda kull ma rajt u rajta bi-sport. I have a mission. And I'm out there to accomplish it. Ġifiri, before I see myself in Hollywood, I'm not free to stop. It might take a while, but wait. Ġifiri naraw il-Mugi darbohra f'Hollywood minn Berlin. Ambizzjoni u emrit nilħaq. Iva, għallix li.